Il-bidla fil-klima qed ħalli impatt negattiv fuq il-Gżejjer Maltin, b'mod partikolari fuq il-bdiewa. Dan hekk kif tul dawn l-aħħar snin esperjenzajna maltemp qalil kif ukoll sħan estrema li ħalliet impatt qawwi fuq il-produzzjoni tal-art agrikola tal-bdiewa. Net News kellem ma' Malcolm Borch li huwa l-President tal-Għaqda Bdiewa Attivi illi spjega kif it-tibdil fil-klima qed jaffettwa x-xogħol tal-bdiewa. Dan qiegħed jaffettwa mhux ftit il-bdiewa minħabba l-fatt li ovvjament il-bdiewa ikabru affarijiet ħajjin u l-affarijiet ħajjin meta jkun hemm din l-estremità ta' sħana ħajġu affettwati u tiġu affettwati pereżempju għax mhumiex qegħdin il-prodott mhux qed ikollu produzzjoni bħalma kellu qabel. Sewa ġifieri il-pjanta qed tipproduċi inqas mill-affarijiet li qed tipproduċi. U allura ovvjament meta jsir hekk il-bidwi qed jaqta' inqas prodott u allura qed jaqla' inqas flus. Huwa spjega kif il-maltemp ukoll qed jaffettwa l-bdiewa bil-ħsanat li qed iġarbu s-serer. Borch tenna li dawn il-maltempati estremi qed isiru aktar frekwenti tul l-istaġun xitwi. U dan ukoll qiegħed ikollu impatt fuq il-bidwi, minħabba li ovvjament ix-xogħol tal-bidwi qiegħed fuq barra fl-apert. U allura kemm jekk tagħmel maltempata kbira, kemm jekk jagħmel silġ, kemm jekk tagħmel ħafna xita fi ftit qasir, ovvjament qed jaffettwa l-affarijiet li qegħdin jikbru fl-għalqa. Apparti minn hekk ukoll ċertu strutturi bħal serer pereżempju li l-bdiewa jonfqu ħafna flus biex jinvestu fis-serer biex ikollhom prodott barra minn żmien u biex ikollhom prodott aħjar, eċċetera. Dawn il-ħsarat kaġun tal-maltemp qawwi qed iwasslu għal spejjeż kbar sabiex il-bdiewa jkunu jistgħu jirranġawhom. Spjega li dan it-temp estrem qed jaffettwa l-produzzjoni tal-prodotti kollha, kemm dawk li jitkabru fuq barra kif ukoll tas-serer. Malcolm Borch fakkar li qed issir riċerka barra minn xtutna sabiex jinstabu metodi ġodda ħalli l-prodotti jifilħu aktar dan it-temp estrem. Iżda sa issa il-bdiewa qed jagħmlu minn kollox sabiex jieħdu dak kollu li jistgħu mill-produzzjoni tagħhom. Minħabba din ir-realtà ġdida qed issir ħafna riċerka anke barra minn Malta fuq razzezz u varjetajiet ġodda li jifilħu din is-sħana esaġerata u nisperaw li meta dawn ir-razzezz u varjetajiet ikunu available anke bdew Maltin ikunu jistgħu jintużaw biex il-produzzjoni ma tbattix meta tagħmel din is-sħana meta jagħmel dan it-temp esaġerat, però l-bdiewa fejn jistgħu qegħdin jippruvaw ikampaw ixamru l-kmiem meta jiġru dawn l-affarijiet u jkomplu jipproduċu bħalma kienu jipproduċu qabel. Giulia Falzon għal Net News.